Il-laqgħa ta' tlieta fil-għaxija damet sagħtejn. Spikkaw it-tentattivi kontinwi min-naħa tal-Gvern biex waqaf lill-Oppożizzjoni milli tagħmel il-mistoqsijiet tagħha lil Richard Kakia Caruana. Għan-naħa tal-Oppożizzjoni, deputat Leo Brincat għamel ta' mistoqsijiet dwar is-salarju u l-karigi li okkupa Richard Kakia Caruana waqt li argumenta li kellu dritt jagħmel dal-mistoqsijiet ġala darba l-ħlasijiet isiru minn fondi pubbliċi. Madankollu, iċ-ċermen tal-Kumitat Francis Zamidimek beda jinterrompi sistematikament u ċaħat l-Oppożizzjoni milli tagħmel dawn il-mistoqsijiet. U anki li sa ta' kien hemm backdating payments ta' xi arretrati. Onorevoli Brincat, jekk aħna nafu dik biex minna jew le, allura il-perception is realtà. Onorevoli Brincat, diskussjoni li għandna qudiemna. Onorevoli Brincat, il-mistoqsija hija totalment abbużiva. Waqt il-laqgħa Richard Kakia Caruana konferma li huwa l-uniku ambaxxatur mill-Korp Diplomatiku ta' pajjiżna li għandu l-privileġġ li jattendi għall-laqgħat tal-Kabinett. Ir-risposta tiegħi hija li jien biss mill-ambaxxaturi nattendi l-Kabinet. Kakia Caruana konferma wkoll li huwa konsulent tal-Prim Ministru. Mistoqsi dwar kemm il-darba der quddiem dan il-Kumitat tal-Parlament minn mindu nħata r-rappreżentant permanenti ta' pajjiżna fi Brussell fl-2004, Kakia Caruana wieġeb li resaq biss 3 darbiet. Id-deputat Laburista Leo Brincat rimarka kif pajjiżi bħal Ġermanja, persuna li tokkupa kariga simili bħal dik ta' Kakia Caruana, f'xi waqt tidher kull ġimgħa quddiem il-Kumitat għall affarijiet barranin. Għan-naħa tal-Oppożizzjoni ħadu sehem ukoll fid-dibattitu id-deputati George Vella, Luciano Busuttil u Owen Bonnici.